Il-ġimgħa l-Qorti Kostituzzjonali laqgħet it-talba tal-Koalizzjoni biex din is-sena isir ir-referendum tal-kaċċa fuq ir-rebbija fuq is-summien u anki il-gamim. Il-Koalizzjoni kienet ġabret aktar minn 40,000 firma, ammont biżżejjed biex skont il-liġi jintalab li jsir referendum. Iżda kontra din it-talba kien hemm rikors tal-għaqdiet tal-kaċċaturi. Rikors li l-Qorti Kostituzzjonali ġaħdidu f'sentenza li tat nhar il-ġimgħa filgħodu. Deċiżjoni li tfisser li sa Lulju jrid isir referendum li biex ikun validu jridu jivvutaw 50% ta' dawk eliġibbli. L-għaqdiet tal-kaċċaturi resqu 6 raġunijiet għaliex m'għandux isir ir-referendum. Fosthom li jekk jitneħħa l-avviż legali li jippermetti l-kaċċa fir-rebbija ikun hemm ksur t-obbligi ta' Malta skont it-trattati Ewropej. Raġuni oħra kienet li f'pajjiżna għandna nħarsu drittijiet tal-minoranzi. Fis-sentenza tal-qorti ntqal li d-deroga mir-regoli tal-Unjoni Ewropea hija leġittima imma mhux obbligatorja. Rigward id-drittijiet tal-minoranzi, il-qorti nnutat kif il-Federazzjoni ma semmit ebda dispożizzjoni tal-Kostituzzjoni ta' Malta jew il-Konvenzjoni Ewropea li tgħid li hemm dritt fundamentali għal kaċċa. B'mod immedjat, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li ħanota ta' din id-deċiżjoni. Permezz ta' tweet il-Prim Ministru qal li se jieħu deċiżjonijiet mingħajr ebda dewmien żejjed u se jirrispetta id-deċiżjoni tal-poplu. Ftit minuti wara li nqrat id-deċiżjoni tal-qorti, il-Koalizzjoni kontra l-kaċċa fir-rebbija għamlet konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-bini tal-qorti. Hemm intqal li din id-deċiżjoni intlaqet b'sodisfazzjon fil-waqt li kienet espressa tama li l-poplu jipparteċipa fir-referendum kif għamel meta nġabru l-firem. Tal-poplu nħossuh, ovvjament tiġrija hija sal-barkun, l-indikazzjoni huma li l-appoġġ huwa kbir, però ovvjament dan l-appoġġ jista' jiġi tradott biss jekk kulħadd joħroġ jivvota. F'kummenti ma' One News, il-Kap Eżekuttiv tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti Lino Farrugia qal li reazzjoni dettaljata għal dak li ġara tingħata meta titħabbar id-data tar-referendum, għalkemm sostna li fil-waqt li deċiżjoni tal-qorti tkun rispettata dak li ġara mhuwa xejn għajr attakk fuq id-drittijiet tal-minoranzi.